Art abbandunata bejn triq il-kosta u żona residenzjali f'Baħar Iċċaq qed tiġi trasformata f'park ġdid għall-familji li se jkun qed ikopri mal-5,500 metru kwadru ta' spazju miftuħ. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u dak għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppardi żaru x-xogħlijiet li għaddejjin fis-sit li jinstab ftit il-bogħod minn fejn ġej il-Park Nazzjonali flok il-White Rocks, kif imħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela fir-replika tal-Budget 2026. Dan il-park il-ġdid addizzjonali fiż-żona se jara tħawwil ta' 200 siġra li se jiżdiedu ma' dawk indiġeni diġà eżistenti biex jissaħħaħ l-abitat naturali tal-inħawi u meta jikbru dawn is-siġar mistennija joħolqu d-dell naturali fuq aktar minn 3100 metru kwadru jew 57% tas-sit. Ma' dan, il-post se joffri taħlita ta' spazji ta' rikreazzjoni u żoni ta' mistrieħ b'tammira l-logħob adattat għal etajiet differenti. Bħala parti mir-riġenerazzjoni tas-sit qed jinħoloq ġibjun biex jintuża fl-irrigazzjoni tal-park waqt li elementi sostenibbli bħal pannelli solari u preservazzjoni ta' karatteristiċi naturali bħal żonqor li jinstab waqt l-iskavar se jiġu integrati fid-diżinn finali. Il-Ministru għall-Ambjent sostniet li lan u li jinħoloq spazju ieħor għal kulħadd ibbażat fuq prinċipji ta' sostenibilità u integrazzjoni mal-ambjent naturali. Għalissa dejjem bi proġett wara l-ieħor u hawnhekk f'Baħar Iċċaq kollaborazzjoni wkoll bejn Project Green u l-Kunsill Lokali. Identifikajna din l-erja din nitkellmu dwar 5,500 metru kwadru li minn post abbandonat ħafna drabi kien anki jispiċċa jintefa' iż-żibel fih. Issa ser ikollna oażi ambjentali. Il-Ministru Zrinzo Azzoppardi żied li dan il-proġett jifforma parti minn investiment ta' 24 miljun euro fir-riġenerazzjoni ta' diversi spazji pubbliċi f'pajjiżna, iffinanzjati minn fondi Ewropej. Se jkun qed iservi bħala wieħed mill-isbaħ spazji miftuħa f'dawn l-inħawi. Dana se jkun ta' benefiċċju b'mod partikolari għar-residenti hawnhekk li se jkollhom dal-post mill-isbaħ li jistgħu igawdu, iżda fuq kollox illi nkomplu nwedu l-wettqa tagħna li jkollna aktar spazji miftuħa f'pajjiżna.